Il-Prim Ministru Joseph Muscat inawgura l-ewwel żewġ strutturi tal-Flyovers minn sebgħa mill-proġett infrastrutturali fil-Marsa. Din l-inawgurazzjoni ta' żewġ strutturi ta' Flyovers kienet mistennija ħafna, dan għaliex se tkun qed tagħti toma ta' fejn se jwassal dan il-proġett tal-Marsa Junction. Dan il-proġett li se jkun qed jelimina għal kollox it-traffic lights ta' fejn l-addolorata fil-waqt li se jkun qed joħloq madwar 12 kilometru ta' toroq ġodda li se jgħaddu minn fuq xulxin b'mod separat. Dan fl-aħħar mill-aħħar se jwassal għal inqas ħin ta' stennija għas-sewwieqa Maltin x'in jgħaddu mill-akwata. Dan huwa biss xhieda tal-investiment bla preċedent li qed isir fl-infrastruttura ta' pajjiżna. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat fl-inawgurazzjoni u l-ftuħ ta' din l-istruttura ġdida. Stqar li rrieda li l-Gvern jindirizza l-problema tat traffiku f'din l-aktar żona traffikuża fin-nofsinhar turi l-impenn tal-Gvern li jħejji l-infrastruttura għall-futur. M'għadux il-każ li ma jsirx proġett infrastrutturali maġġuri għax tkun ġejja xi elezzjoni, jew għax il-Gvern jippreferi li ma jqajjimx il-kritika. Dak li qed jsir għax pajjiżna hemm bżonnu. Bħala Gvern ma ngħixux magħluqin fina nfusna u naraw il-pożittiv biss. Li kieku nagħmlu hekk laqqas biss nazzardaw nibdew proġett ambizzjuż bħal dan. Huwa ta' ħajr lil ħaddiema Maltin u barranin li b'ħidmithom lejl u nar setgħu jinfetħu dawn iż-żewġ strutturi f'inqas minn sentejn mindu bdew ix-xogħlijiet fuq dan il-proġett li qed isir b'investiment ta' 70 miljun euro. Saħaq li l-effetti ta' dan il-proġett ser ikunu tanġibbli kif juri l-istudju li wettaq l-ekonomista Gordon Cordina. Dawn is-seba' proġetti flimkien se jikkawżaw 62,000 tunellata anqas ta' emissjonijiet fl-arja kull sena. Kif ukoll b'mod globali 5 miljuni inqas ta' ħin ta' ivvjaġġar. Ifisser ukoll li l-familji Maltin se jiffrankaw madwar 75 euro fi fuel għal kull vettura kull sena. Ir-rimarka li fil-waqt li jifhem il-kritika ambjentali, il-viżjoni tal-Gvern mhix ibbażata biss li jsiru t-toroq iżda tisbieħ ta' kull żona li tiġi riġenerata. Dan hekk kif Infrastructure Malta se tħawwel 6,700 siġra fil-proġetti tagħha u mill-2013 diġà tħawlu 28,000 siġra oħra. Dan apparti l-45,000 siġra li se jitħawlu f'Witfulija. Dr. Muscat stqar kif issa dawn iż-żewġ strutturi miftuħa jinsabu lesti sabiex jitaffu t-traffiku li jinġema fl-inħawi, speċjalment mal-bidu tas-sena skolastika. Id-data tal-lum huwa magħżula mhux biss biex simbolikament nagħtu rigal lil pajjiżna lejlet il-55 anniversarju tal-Indipendenza, imma wkoll b'mod prattiku għaliex mill-ġimgħa d-dieħla jerġgħu jibdew jiftħu l-iskejjel u l-fatt li qegħdin dan l-ewwel fażi ninawgurawha u tkun operazzjonali mill-lejla stess ħaffef ħafna il-pis ta' traffiku illi jinġema b'mod naturali hekk kif eluf ta' studenti f'pajjiżna ħajkunu jerġgħu lura għall-iskejjel nhar it-tnejn illi ġej. Dan il-proġett se jkompli l-proċess ta' riġenerazzjoni tan-naħa ta' isfel tal-pajjiż u tkompli tipprepara l-pajjiż għall-futur. Il-Ministru għat-Trasport, Infrastruttura u Proġetti Kapitali, Borġ, saħaq li dan il-proġett jagħmel parti minn viżjoni ħafna iżjed wiesa u li fil-qofol tagħha hemm in-nies bla distinzjoni bejn in-nofsinhar u t-tramuntana tal-pajjiż. Saħaq li l-pajjiż ħoloq il-ġid u b'hekk dan il-ġid qed jippermetti sabiex issa ntejbu l-infrastruttura ta' pajjiżna. It-triq iżżanżnet minn karozzi klassiċi ta' bejn is-snin 20 u 80 li saqgħu minn fuq l-istrutturi tal-Flyovers għall-ewwel darba. Għall-ewwel din il-flyover li għandha żewġ korsiji se tintuża bil-kontra. Dan ifisser li s-sewwieqa se jsuqu fid-direzzjoni lejn in-nofsinhar minn triq Aldomoro l-Marsa lejn triq Giuseppe Garibaldi ħalluqa. Dan sakemm kmieni s-sena d-dieħla jinfetħu wkoll it-tielet u r-raba' flyovers ta' dan il-proġett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.